L-approvazzjoni f'ħin rekord tal-proġett tal-benefattur tal-Partit Nazzjonalista Zarjan Vassallo fuq is-sit tal-eks fabbrika tal-Lavenbrau huwa xhieda ta' kemm il-MEPA timxi b'kejl differenti. Din l-applikazzjoni kienet approvata f'seduta speċjali tal-Bord tal-MEPA 5 tim qabel il-miliet, 11-il xahar wara li waslu quddiem għall-pjanti tal-proġett u fi żmien rekord ta' 6 xhur. Din l-applikazzjoni tal-benefattur tal-Partit Nazzjonalista li kienet approvata ftit jiem qabel kampanji elettorali għajmet kontroversja fosthom għaliex ma tresqux studji importanti dwar l-impatt tal-proġett fuq iż-żona. Madankollu l-Bord tal-MEPA approva dan il-proġett li f'diversi aspetti mhuwiex konformi mar-regolamenti tal-istess awtorità. One News jinsab informati li fl-istess sit bħal Ormi hemm żewġ applikazzjonijiet ta' żviluppi li l-MEPA qed tagħtihom trattament differenti minn dak ta' Zarjan Vassallo. L-ewwel applikazzjoni hija għal żvilupp ta' warehouse li waslet għand il-MEPA fl-2008 u li sal-lum għadha mhijiex approvata. It-tieni applikazzjoni waslet għand il-MEPA fl-2010, sentej qabel dik ta' Zarjan Vassallo. Din l-applikazzjoni li għadha mhux approvata titratta żvilupp kummerċjali, showroom, uffiċini, imħażen u parkeġġ. Matul din il-leġislatura l-benefattur tal-Partit Nazzjonalista Zarjan Vassallo ingħata diversi tenders fosthom li proġett tal-Biocampus u l-bini tal-Power Station tal-BWSC. Mill-aħħar elezzjoni ġenerali sal-lum, id-djar tal-anzjani mmexxija mill-kumpanija ta' Zarjan Vassallo irċivew aktar minn 6 miljun euro mingħand il-Gvern.